Jismu David Cortes, żagħżugħ Kolombjan ta' 24 sena li tilef ħajtu fil-jum tal-ġimgħa l-kbira wara li waqa' minn binja fi Vjal Portomazo f'Paċiville. Cortes kien diskrit minn sħabu bħala persuna b'talent kbir, intelligenti u karizmatiku u kien maħbub minn ħafna dejjem bit-tbissima fuq fommu u les li jgħin lil dawk ta' madwaru. David Cortes kien ilu jgħix Malta l dawn l-aħħar sentejn f'San Pawl il-Baħar, meqjus mill-ħbieb tiegħu bħala persuna mimli bħolm mal-futur. Il-pulizija kienu ġew marfa bil-każ wara li ħaddiem li kien f'binja fil-qrib lemaħ persuna tixxabbat ma' xi binjiet fil-viċin wara taqbes fil-ħaxix. Ftit tal-ħin wara uffiċjal tas-sigurtà li mar jiċċekkja ż-żona sema persuna qed tokrob blu ġieħ u minnu fih ċempel għall-assistenza. Iżda sfortunatament, l-isforzi kollha tagħhom kienu kollha xejn hekk kif iż-żagħżugħ barrani tilef ħajtu ftit tal-ħin wara li tqiegħed l-isptar Mater Dei. L-investigazzjonijiet tal-pulizija eskludew l-involviment ta' terzi persuni iżda qed isiru diversi testijiet bit-tama li jinġteħed aktar dawl fuq x'wassal għal din it-traċedja. Oriġinarjament, David Cortes kien wasal Malta biex jistudja l-Ingliż iżda finalment għażel li jibqa' hawn biex jaħdem u jġemma l-flus. Ftit xhur wara qel lil ħuh biex jingħaqad miegħu u wkoll ġie jgħix f'Malta. Issa l-familja qed jitolbu l-għajnuna tal-pubbliku hekk kif l-ispejjeż biex il-katavru ta' David Cortes jittieħed pajjiżu biex isir il-funeral huma wisq, tant li ma jaffordjawx it-trasport lejn Kolombja. Kien fid-dawl ta' dan il-familja tiegħu għażlu li hu jindifen f'pajjiżna. Madankollu l-ispejjeż tal-funeral jistgħu jitilgħu għal eluf ta' euro u kien għalhekk li qed issir kampanja ta' ġbir ta' fondi bit-tama li jsirlu funeral kif jixraq.